Waqt laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista kompla japprova aktar kandidati għall-elezzjoni ġenerali li ser issir fit-30 ta' Mejju li ġej. Il-5 kandidati se jkunu qed jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Nazzjonalista għall-ewwel darba. Joseph Aquilina fuq l-10 distrett elettorali, David Bonello fuq l-10 u 12 distrett elettorali, Mirjana Kalleja Testaferrata Denoto fuq it-tielet u l-5 distrett elettorali, Antonello Kuxkiri fuq l-ewwel distrett elettorali u George Vital Zammit fuq is-6 u 12 distrett elettorali. Matul il-laqgħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borch, ringrazzja lill-kandidati li qed joffru lilhom infushom biex jipprovdu servizz u ratħajr lill-kandidati kollha li ġew approvati sa issa. Il-proċess tal-għażla u l-approvazzjoni tal-kandidati se jkompli fil-jiem illi ġejjin.